Insemmilkom il-ġdid nagħtikom merħba l-programm News.mt. Lejlet l-aħħar elezzjoni ġenerali ġraw ħafna affarijiet. Fosthom ġrat ukoll l-espropjazzjoni ta' biċċa art fiż-żona magħrufa bħala tal-Fekruna. Mar tajjeb minn qrib il-Partit Nazzjonalista u mar minn taħt intu jien bħala nies li nħallsu it-taxxa. Għadhom ħerġin id-dettalji u għadha ma ntrefat ebda responsabilità. Nisegwu s-servizz. Il-każ tal-art tal-Fekruna mhux l-ewwel darba li kien fl-aħbarijiet. L-istorja qiegħed dwar esproprjazzjoni ta' art fix-Xemxija ftit jiem qabel l-elezzjoni ġenerali li għaddiet. Ġraja oħra minn dan id-Dipartiment tal-Artijiet li s-serjetà kienet titlob li għaliha tinġar ir-responsabbiltà politika. Iżda sal-lum ħadd mill-Partit Nazzjonalista ma refam farka responsabbiltà għal dan id-din li permezz tiegħu mar minn taħt it-taxpayer Malti. L-art tal-Fekruna kienet esproprijata biftehim iffirmat fil-5 ta' Marzu 2013, 4 ijiem qabel il-poplu mar jivvota f'elezzjoni ġenerali. Jason Azzopardi jgħid li l-art fix-Xemxija il-Gvern rieda għal raġunijiet ambjentali, però anke hawn tqum mistoqsija. Skont ir-regoli tad-Dipartiment dan kien ifisser li ried it-talba iffirmata tal-Ministru tal-Ambjent. U meta kienet faqqa tal-ewwel darba l-istorja, kien irriżulta li l-eks Ministru tal-Ambjent Mario De Marco qatt m'għamel din it-talba. Minn dokumenti tad-Dipartiment jirriżulta li kien fil-11 ta' Jannar 2013 li l-eks Ministru Mario De Marco saritlu talba biex l-awtorità kompetenti tagħmel it-talba l-espropjazzjoni. Hawn ingħad speċifikament li d-Dipartiment jista' jipproċedi biss bl-espropjazzjonijiet jekk ikun hemm ir-rikjesta ffirmata mill-Ministru. Anke Jason Azzopardi kien jaf b'din il-proċedura, tant li l-Uffiċċju tal-Artijiet kien qallu li l-art fil-Fekruna tista' tiġi espropjata biss jekk ikun hemm talba bil-miktub mill-Ministeru u ffirmata minn Mario De Marco. Minn dan kollu ma sar xejn u d-dokumenti f'dan il-każ kollha jindikaw li x-xogħol tmexxa kollu mid-Dipartiment tal-Artijiet fuq struzzjonijiet stretti tal-eks Ministru Jason Azzopardi. Iżda dan l-aħħar ħarġu iktar dettalji dwar dan il-każ. Sħarriġ indipendenti ta' kumpanija tal-awditjar wera kif fi żmien Gvern Nazzjonalista, propju f'kampanja elettorali, il-pajjiż tilef iktar minn €1,000,000 bil-ftehim tal-Fekruna. Il-ftehim tal-Fekruna, biċċa art fix-Xemxija, kien sar ma' Raymond Vella li kien is-sit tal-Mare d'Oro u kellu l-barka ta' Jason Azzopardi, eks-Ministru responsabbli mid-Dipartiment tal-Artijiet. Kien bħala parti minn investigazzjoni interna li talab il-Prim Ministru Joseph Muscat mill-Internal Audit Investigations Department li l-kumpanija tal-awditjar PricewaterhouseCoopers intalbet tagħmel analiżi. Analiżi tal-valuri fil-każ tal-espropjazzjoni tal-art fil-bajja tal-Fekruna u ta' dawk li l-Gvern ta' minfloka lil Vella. Dan fi ftehim milħu qabel l-elezzjoni. Però jekk immorru ftit lura, l-ewwel indikazzjonijiet mill-ewwel urew li d-deal x'aktarx ma kienx wieħed tajjeb għal min iħallas it-taxxa. Jirriżulta li l-artijiet fi Primeside ġewwa l-Kappara u s-swieqi li nataw b'kumpensa l-espropjazzjoni huma kbar daqs 3 kwarti ta' ground tal-futbol. Kollox dawn iż-żewġ artijiet huma kważi 5 darbit akbar mill-art li Vella kellu fl-inħawi tal-Fekruna. Fil-fatt l-art fix-Xemxija hija kbira 1443 metru kwadru, mentri l-art fis-swieqi u l-Kappara huma kbar 2630 u 3012 metru kwadru rispettivament. Li jfisser li l-biċtejn art li akkwista Vella bis-saħħa ta' Jason Azzopardi huma 4200 metru kwadru ikbar mill-art tal-Fekruna. Dokumenti li għandu f'idejh One News juru li dawn il-biċtejn art kienu mmarkati mill-gvern preċedenti bħala żoni ta' żvilupp biex Vella ingħata ċans jiżviluppa art b'valur ta' mijiet ta' eluf ta' euro. Issa ejja naraw x'kien il-valur bi flus ta' dawn l-artijiet. Skont l-analiżi ta' PricewaterhouseCoopers li saret jirriżulta li l-artijiet tal-Fekruna, dawk li l-Gvern ħa, kellhom il-valur tagħhom minn fuq bi €875,000 euro. Fil-waqt li 2 mill-artijiet li nataw lil ta' Vella kellhom il-valur tagħhom imniżżel biktar minn €250,000. Kien fil-5 ta' Marzu 2013 li d-Dipartiment tal-Artijiet approva dan il-ftehim miljonarju. Fl-analiżi tagħhom PricewaterhouseCoopers sabu li l-artijiet tal-Fekruna kienu stmati €4,972,000 euro. Dan meta skont l-esperti tal-kumpanija kellha tkun stmata għal €4,097,000 euro. Li jfisser differenza kontra d-Dipartiment tal-Artijiet ta' €875,000.
Min-naħa l-oħra proprjetà li tal-Gvern f'San Ġwan kienet stmata għal 2,465,000 euro, meta fil-verità għandha valur ta' 2,310,000 euro. Fil-każ tal-proprjetà fis-swieq intqal li l-proprjetà kienet stmata għal 1,800,000 euro, meta kellha valur ta' 2,214,000 euro. B'hekk il-Gvern naqqas il-valur tal-proprjetà tiegħu b'407,000 euro. Dan ifisser li b'mod totali d-Dipartiment tal-Artijiet u għalhekk il-poplu li ħallas it-taxxa mar minn taħt b'1,127,000 euro. Dan bdil li sal-lum għadhom jiddefenduh l-ogħla esponenti tal-Partit Nazzjonalista. U ta' kull sena jgħidu xjuħu jgħidu tfal viva l-jiem tal-Karnival u propju minn hawn ftit tal-jiem oħra jiskatta briju kbir fi Gżejjer Maltin u Għawċin. Naraw. Dal-waqt jasal iż-żmien li skont l-innu li ndoqqu biex niċċelebrawh huwa wieħed mistenni minn kulħadd. Il-Karnival huwa perjodu qasir ta' żmien li jservi ta' opportunità tajba biex jinġabru ħafna nies flimkien f'ambjent li jmur lil hinn mit-tensjonijiet li jista' jkollna ta' kuljum. Żmien li din is-sena wasal ftit tal-jiem qabel mis-soltu hekk kif il-festa ta' San Pawl jibdew l-40 jum tar-Randan. Għad-dilettanti u laqdiet parteċipanti tal-karrijiet dan ifisser li jridu jlestu ix-xogħol qabel. Ex-Arklin taksisa mill-kumpanija tal-Karnival tal-Landa li għal 6 xhur sħaħ flimkien ma' grupp ta' madwar 20 żagħżugħ ħadmu fuq il-karru tar-re tal-Karnival. It-tema tal-karru tar-re tal-Karnival din is-sena hija marbuta mat-temp. Ta' kull sena l-parteċipanti jkunu ansjużi ferm jittamaw li ma jagħmilx mal-temp biex il-Karnival jirnexxi. Kien propju dan il-ħsieb li wassal għat-tema magħżula għall-karru tar-re ta' din is-sena. Il-tema hija l-iktar problema li għandna fi Karnival. Ir-re tal-Karnival jiġġieled bejn mal-temp u l-bnazzi biex isir il-Karnival. Ir-re tal-Karnival fil-ġranet kif ukoll il-karrijiet kollha u l-kompetizzjoni kollha li teżisti fi Karnival f'dawk il-7 tim, 5 tim tal-Karnival. Dejjem jiġġieldu nittamaw li jkollna l-bnazzi u mhux il-maltem biex isir il-Karnival. Din l-għaqda ilha tagħmel il-karru tar-re għal dawn l-aħħar 21 sena. Clint fissrilna kif minn sena għall-oħra dejjem qed tikber l-isfida ta' nies li lest li jipparteċipaw u jagħmlu karru. Hija nuqqas ta' ħaddiema. Minn żmien għal żmien dejjem qed jonqsu, dejjem nrewmu tfal ġodda. Din is-sena vera għandi potenzjal ta' tfal żgħar. Naħseb li kbar persuna li għandi f'din is-sena u hekk jaħdem miegħi huwa ta' 37 sena. Kellna saħħa kbira ta' nies, però sfortunatament din is-sena Karnival ġej kmieni. X'jiġri? Il-miliet l-ewwel tas-sena dawn il-helpers hawnhekk jaħdmu meta familji oħra kulħadd igawdi. Minkejja s-sagrifiċċju lejl u nhar ta' xogħol biex jitlesta l-karru ta' 42 piet, l-akbar sodisfazzjoni jkun meta t-temp ikun bnazzi u jsir il-Karnival. Niddejjaq inkaxkar kostumi, affarijiet li jidhru kummerċjali dak it-tiżib li minn barra. Però is-sodisfazzjon kif jasal il-karru l-ġimgħa filgħaxija l-belt hija xi ħaġa imprezzabbli. Waqt li konna fil-maħżen iltqajna ma' Jennings li ilu f'dan il-qasam 18-il sena, iżda din hija s-seba' darba tiegħu li żebaħ karru sħiħ waħdu. Huwa fissrilna x'kien li ħeġġu li jipparteċipa. Li tista' tgħid il-Karnival fih qisu skola tarti. Għax m'għandekx bażi waħda fuq xiex tifok, għandek żeba, għandek karta pesta, għandek ħadid, għandek dawl, tibqa' toħlom u tibqa' sejjer qisu qatt ma jispiċċa. Allura isek inti dejjem tiffoka fuq il-parti li toġbok, tifhem li inti tok kapaċi bih, imma għax bażikament li l-entużjażmu tan-nies fil-kumpanija li tinżel fil-għaxija matul il-ġurnata, kulħadd bieb magħluqin. Ġifieri anke minflok tajt ħanon fuq l-hemm ħanon fuq l-awt, ġabra waħda. Justin Tabone wkoll kellimna dwar l-esperjenza tiegħu fil-Karnival. Forsi daw l-aħħar 9 snin fil-Karnival ma' dil-kumpanija l-Landa Crew għal-ewwel sena tiegħi. Esperjenza ġdida, marri wkoll firra tal-Karnival kon f'competition
Però dis-sena l-ewwel darba li għad fir-Rija tal-Karnival, għad kontent ħafna ġifieri, sħabi hekk. Waqt li konna hemm iltqajna wkoll ma' ċkej Keneman u staqsejnieh x'ħajilbes għall-Karnival ta' din is-sena. U x'ser tilbes dis-sena? Re. Ta' Rija tal-Karnival. Dan huwa l-iktar persuna li inkwitani u dan għedna karnival. Plastik sibit li kolli għaw, kull minuta nisma' telefoni ċempel ġiblijek, ġiblijek, ġiblijek. Jennings kien għaddej ġmielu bix-xogħol biex il-karru jkun lest fil-ħin u għafissrilna l-proċess ta' kif inbena l-karru. L-ewwel impoġġu bil-qiegħda nfasslu pjan rigward kif is-suġġett bħala personaġġi se ndaħlu tema u kollox, imbagħad jibda l-ħadit, imbagħad dejjem timxi pass wara passi kollok il-qafas, imbagħad iżid l-injam, tfassal, imbagħad jieħdu l-karti fejn jkun hemm grupp ta' jiksew, imbagħad jidħol iż-żeba' fejn għandix naqsam jiena, imbagħad ikun hemm id-dawl, imbagħad elementi ta' karti, duħħan, biex tagħmel iżid l-atmosfera. Mill-maħżen morna sal-Belt Valletta fejn isir il-qofol tal-attivitajiet tal-Karnival. Ninsab fi Pjazza San George il-Belt Valletta fejn normalment in-nies ikunu għaddejjin biex jagħmlu x-xiri tagħhom jew sejrin għax-xogħol, iżda li fi ftit tal-jiem oħra ser tinbidel fi pjazza miżawda bin-nies u b'karrijiet għal briju tal-Karnival 2016. Iżda din is-sena x'għandu jistenna differenti l-pubbliku li jattendi. Dwar dan tkellimna mad-direttur tal-Karnival Jason Busuttil. Per eżempju, zidna attività oħra l-ħamis ma teftaħ il-Karnival fejn ħanamlu show bil-kostumi fi Pjazza Teatru Real, u mbagħad il-ġimgħa ovvjament jibdew il-kompetizzjonijiet ta' sfin u l-famużi sfirati ta' 3 ijiem, ġimgħa Sibt ħadd u Tnejn, u l-Gran Defile ovvjament jekk il-temp jippermetti ġewwa l-Furjana. Barra minn hekk fi Pjazza Kastilja għall-ewwel darba se jintrema stendal ta' posta li se jkun aċċessibbli wkoll għal persuni b'diżabilità biex ikunu jistgħu jsegwu l-karrijiet għaddejjin minn hemmhekk. U għal min laqtitu l-arċilla tas-sena li għaddiet, żgur li din is-sena ma jistax jitlif għal anqas. Famuża arċilla, da teatru ta' triq zidnuhu kolli l-ħadd, bes li kien ikollna rikjesta u kolli qed nagħmlu ħissib biss issa minnih il-ħadd. Jiġifieri hemm programmi mżewwa ħafna u nisperaw li n-nies jattendu bħalma dejjem għamlu għal dawn l-ispettakli dawn il-5 ijiem letteralment li jkunu festa ta' bluha u ċelebrazzjoni tal-Karnival Malti. Għalhekk wara dan ix-xogħol kollu mid-dilettanti, issa jonqos biss li nittamaw li t-temp ikun b'nazzi ħalli l-Karnival ikun jista' jitgawda minn kulħadd. Is-suċċess dejjem sar, kull kumpanija dejjem l-estit. Nitolbu l-Alla issa li verament toħroġ ix-xemx li qiegħda warajja biex nallegraw u nikkuntentaw il-poplu Malti kollu. U fuq dik in-nota ta' briju aħna ġejna fit-tmiem ta' dan il-programm. Aħbarijiet mhux fuq briju biss iżda jiġru fuq kollox. Aħbarijiet li tistgħu issibuhom aġġornati wkoll fuq il-paġna tagħna fuq Facebook u għandna wkoll channel fuq YouTube fejn issibu dan il-programm u l-programmi kollha news.mt. Grazzi tal-li kontu magħna. Il-lejli tajjeb.